l-adma hawn mit-kelb. Kien wasal il-jum tant mistenni għan-naħal, il-bidu tar-rebbija. Il-familja ta' Nina kienu ilhom li preparaw kollox sabiex ilestu ruħhom għal din il-ġurnata. Mas-sebħ tal-jum niżlu jieħdu l-kolazzjon. U waqt li kienu fuq il-mejda, il-papà spjega lil Nina x'isir f'din il-ġurnata. In-naħal kollha kienu jiltaqgħu f'din il-festa tradizzjonali tagħhom fi ġnien ir-rebbija u jagħmlu tellieqa bejniethom. Kull naħla kellha tipprova ssib fjura u tieħu minnha t-trab tad-dakra biex titfgħu fuq fjura oħra. Min jirnexxielu jdakkar l-aktar fjuri kien jirbaħ din it-tiġrija. Kien ikun hemm żewġ tiġrijiet, waħda l-kbar u l-oħra għat-tfal. Nina ma kellix sabar tistenna sabiex tieħu sehem mal-ewwel darba f'din it-tiġrija. Il-papà qalilha biex tkun ħafifa kemm tista' tkun, għax kien ser ikun hemm ħafna naħal oħra jikkompetu magħha. Kif dejjem jgħid, għal kull adma hawn mit-kelb. Malli waslu fil-ġnien ir-rebbija, Nina marret fit-tluq tat-tiġrija biex titlaq tiġri minnu fih. Magħha kien hemm ħafna naħliet żgħar oħra. Nina ma tantx kienet attenta, aktar moħħa tħares lejn il-papà u l-mamà u lanqas indunat li l-bandiera niżlet biex tibda t-tiġrija. In-naħa l-oħra telqu jiġru, b'Nina tibqa' warahom. Waqt it-tiġrija hi pruvat ittir minn fjura l-oħra, forsi ssib xi waħda li għadha vojta. Iżda kull darba sabet xi naħla oħra jiddakkar fuq il-fjura. Imdejqa wara li kważi qatat qalba għal kollox, Nina rat fjura fil-bogħod, għadha vojta, u telqet tiġri kemm tiflaħ. Magħha kienet tidher naħla oħra li pruvat tieħu l-post battal. Iżda Nina taret malajr kemm felħet u laqet il-post fuq il-fjura. Tajġ kemm ferħet hekk kif ingħatat il-midalja tal-parteċipazzjoni fit-tiġrija. Lill-papà hija u tanqu ferħana settir qaltlu kemm kellu raġun jgħidilha li trid tirsisti biex takkwista xi ħaġa kif ġara llum. Għax sewwa jgħid li għal kull adma hawn mit-kelb. Tifsira. Wieħed irid jistinka kemm jiflaħ sabiex jikseb xi ħaġa, xejn mhu ħajjiġi mingħajr ftit sagrifiċċju. Jekk wieħed ma joqgħodx attent, jaf jitlef l-opportunità u joħodha ħaddieħor minn floku.